10 deputati nazzjonalisti talbu lil kap nazzjonalista Adrian Delija sabiex jirreżenja minn kap tal-partit jew isejjaħ vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu. Dan fl-oħra taħraq tal-grupp parlamentari li damet aktar minn 5 sigħat. Il-laqgħa bdiet fis-6:09 ta' 3 filgħaxija u spiċċat l-4 fin-nofsija ta' filgħodu. Sorsi fil-grupp parlamentari nazzjonalista qalu ma' One News li aktar minn 10 deputati nazzjonalisti mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil talbu lil Delija sabiex jirreżenja jew inkella jmur il-Kunsill Ġenerali u jitlob vot ta' fiduċja. Dan jikkontradixxi dak li qal Adrian Delija meta fit-tmiem il-laqgħa ħareġ barra d-dar ċentrali akkumpanjat minn ftit deputati nazzjonalisti, fosthom is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli, il-Viċi Kap David Agius, id-deputati Mario Gallia, Edwin Vassallo u Carl Mifsud Bonnici. Adrian Delija qal li ħadd mid-deputati nazzjonalisti ma talbu jirreżenja. Dr. Delija, la darba qed nifhem li ovvjament inti m'intix ħadd irreżenja u ħtaqba fil-kariga, ma nafx. Għadda diversi drabi mhux illum. Eżatt, anke ma forsi fil-qa kellek appelli biex tirreżenja. Le. Iżda deputati nazzjonalisti li wara l-laqgħa marru jitkellmu mal-midja bil-kundizzjoni li jibqgħu anonimi qalu li Delija affaċċja ħafna sejħiet mid-deputati nazzjonalisti sabiex jirreżenja. Wieħed mid-deputati nazzjonalisti qal li b'Adrian Delija fit-tmexxija, il-Partit Nazzjonalista se jkollu telfa kbira elettorali oħra fl-elezzjoni ġenerali. Deputat nazzjonalista ieħor qal lil Adrian Delija li missu jkollu ftit diċenza u jitlob vot ta' fiduċja fil-Kunsill Ġenerali. Quddiem sejħa wara l-oħra biex jirreżenja mid-deputati nazzjonalisti, Adrian Delija njora dawn is-sejħiet. Bis-sorsi fil-grupp parlamentari qalu li Adrian Delija qal li se jerfa' r-responsabbilta billi jkompli jmexxi lill-Partit Nazzjonalista. Delija komplejat l-impressjoni li l-laqgħa tal-grupp parlamentari kienet waħda tajba, iżda ħarab milli jgħid jekk igawdix il-fiduċja ta' kull deputat nazzjonalista. Qal li hu mhux profeta u meskludix li l-ġlied u l-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista se jkompli jikber. Wara din il-laqgħa inti għandek l-appoġġ tal-grupp parlamentari kollu? X'għandi? Wara din il-laqgħa tal-grupp parlamentari ġifieri inti għandek l-appoġġ tal-grupp parlamentari kollu? Ma kienx hemm ixu ta' appoġġ u mhux appoġġ u l-grupp parlamentari kif għadd huwa grupp parlamentari wieħed u kien hemm. Inti għandek l-appoġġ tal-grupp parlamentari kollu wara ħajappoġġjawk ġifieri tul il-snin li fadal l-elezzjoni ġenerali. Jiena m'għandix profeta u lux ġej fil-futur. Għandek l-appoġġ tal-grupp parlamentari. Ħadd mill-politiċi kemm tal-preżent kif ukoll tal-futur. Sejt li intom grupp wieħed maqut jekk m'għandekx l-appoġġ. Tiegħek fil-partit. Adrian Delija ilu għal dawn l-aħħar ġimgħat taħt pressjoni kbira biex jirreżenja minn kap tal-partit, wara li wassal lill-Partit Nazzjonalista l-ikbar żewġ telfiet elettorali fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Dan bil-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil taħdem kontrih għax qatt ma riditu fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.